Mara li kienet deskritta bħala whistleblower u li marret tixed quddiem l-inkjesta li talab il-Prim Ministru bilan li toħroġ il-verità dwar l-ikbar gidba fl-istorja politika ta' pajjiżna għandha storja ta' każi il-qorti. Irrappurtaw dan mezzi ta' xandir diversi fosthom it-Times of Malta u llum b'dawn tal-aħħar jinnutaw li quddiem il-maġistrat din il-mara marret mingħajr dokumenti. Il-mara ta' nazzjonalità Russa li tgħix taslima kienet taħdem Pilatus Bank u s-sena li għaddiet bdiet tiffaċċja akkużi li frodat lill-bank. Fil-fatt ix-xogħol tagħha mal-bank intemm f'Marzu tas-sena l-oħra wara li tkeċċiet u l-bank fetaħ każ mal-pulizija fejn akkuża li bdiet tifroda l-kumpanija. Il-mara hija akkużata li użat il-flus tal-kumpanija biex tixtri vaganzi għal Ġermanja u l-Greċja għall familja tagħhom meta suppost kienet qed tagħmel arranġamenti għal ħaddiema tal-bank. Wara l-pulizija investigat resqet il-mara l-qorti bil-prosekuzzjoni titmexxa mill-ispetturi Jonathan Ferris u Lara Butters. Iktar minn hekk il-mara għandha wkoll akkużi li b'mod fals akkużat lis supretendenti Dennis Tewma u l-ispetturi Jonathan Ferris u Lara Butters b'imġiba mhux xierqa. Akkużi li fil-qorti bdew f'Awwissu ta' sena l-oħra. Interessanti il-fatt li l-mara neħħiet l-avukat tagħha Michael Xrieħa madwar 3 xhur ilu u minflok ħatret lid-ditta legali tal-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Fenek biex tiddefendiha. Din il-mara hija dik li Daphne Caruana Galizia qalet li bniet l-istejjer tagħha fuqhom. Stejjer li rriżultaw bħala follows bil-pubblikazzjoni ta' dokumenti oriġinali li ġibu fix-xejn l-allegazzjoni ta' Caruana Galizia li hemm rabta bejn kumpaniji fil-Panama u l-familja tal-Prim Ministru.